Grazzi tal-istedina. Jiena nħu pjaċir għax in-nies dir-rokna jfittxuha ħafna. Illum isuha kuxjenza fuq id-dieta. U rrid insaqsik għaliex talbuni wkoll xi nies biex insaqsuk. Milux kont kellimt fuq id-dieta tas-sawn. Tas-sawn. Fil-fatt kif ġej konna din ir-reklamek l-ektri għalli lex qiegħed sawn inti wkoll. Eżatt. Forsi ngħidulhom daqsxejn x'inhija dina. Mela. Naslu għal din il-mistoqsija li talbitni. Prosit, ma rejħan nispjegawha Silvio. Mela bażikament fejn jidħol x'ħan niklu u kemm niklu, l-idea li nitkellmu ma' nutritionist jew ma' dietitian li jkunu kwalifikati fuq xogħolhom ħalli jgħidulna għar-raġunijiet personali tagħna, tajjeb għax dan ivarja. Jiena u inti tnejn irġiel, però età differenti, peace forsi differenti, kemm aħna attivi differenti, it-tul tal-ħin għamlu għajmin differenti, tajjeb għax naf kemm inti anke mħabbat, eccetera. Allura, il-nutritionist id-dietitian jieħu ħafna affarijiet f'konsiderazzjoni meta jikkrealek il-pjan tal-ikel tiegħek. Issa, però dak huwa x'se niklu u kemm niklu. Kif niklu, anke it-timing jgħidulu bl-Ingliż il-ħinijiet jagħmel effett qawwi wkoll sabu kemm fuq saħħitna, kemm fuq id-dera u anke l kif aħna nimmaniġġjaw il-pejs tagħna, Silvio. U fost l-iktar metodi mhux popolari biss imma approvati anke bix-xjenza għal pubbliku ġenerali qed nitkellmu, għax minn pereżempju jkun ibati jew bid-diabete, jew inkella minn xi eating disorder, dakka tipikament ma jkunx rikkomandat dali ħansemmu issa, dali jgħidulu intermittent fasting bil-Malti sawm, imma jkun importanti illi dak li jkun b'mod ġenerali dejjem jitkellem ma' tabib tiegħu. Però speċjalment f'każijiet mediċi dejjem nieħdu l-parir ta' tabib qabel ma nagħmlu bidliet sinifikanti f'dak li qed nagħmlu. Imma ejja nassumu li minn qed jarana Silvio huwa persuna li jaħseb li hu healthy, jagħmel testijiet forsi anke regolari ħalli mhux jaħseb biss ma jkun ċert, tajjeb, u jgħid jiena nixtieq nipprova sistema ġdida għax qed nisma' ħafna u qed naqra ħafna fuq dan il-fasting ħanara jgħinx lili wkoll kif nittamaw illi jgħin. U dak li jkun mela ħajjagħmel hekk Silvio. Illi jekk pereżempju jiena ħaniqaf niekol il-lejla fit-8 ta' filgħaxija, tajjeb, mhux se nibda niekol l-għada qabel ma jdoqqu nofsinhar. Mela b'kollox ħajkunu għaddew 16-il siegħa mill-aħħar darba li kilt sal-ewwel darba li nerġa' niekol. Illi suppost bej 6 u 8 minnhom dawk is-16 jiena rieqed. Tajjeb, jiġifieri dan mhux qed ngħid ħanagħmel 16-il siegħa inħares lejn kulħadd jiekol bidejja marbutin u nixxennaq li qed niekol ukoll għax 8 minnhom suppost rieqed. Issa, meta ngħiduha tinstema' ħafna itqal milli normalment tkun fil-prattika Silvio. Għalfejn? Għax ġisimna minn żmien l-antenati tagħna, minn żmien ġifieri l-bidunet, kien magħmul, kien dara illi hu isum. Illi llum pereżempju jiena ma nafx hekk hux se naqbad xi annimal biex inkun nista' niekol, ma nafx hux se nsib xi siġra biex nitla' magħha u naqta' xi frott. Da tip ta' affarijiet mela l-ġisem dera jgħix fis-sawm, illi ma jistax jiekol fix-ħin irid, anzi hemm kważi garanzija li hemm ċertu ħin li fihom mhux se jiekol. U ġara kif żviluppa l-bniedem. Il-bniedem żviluppa li ċertu kimika tal-moħħ imbagħad, bħal pereżempju l-adrenalina, kemm bniedem pereżempju jkun qisu eċitat, aġitat, ħanuża dik il-kelma biex ikun aware, tajjeb u iffukat biex malli jara xi ħaġa li jista' jiekol, imur għaliha, jikkaċċja u jiekolha. Jew jara xi siġra mill-bogħod jintela bl-entużjażmu, imur jiġri forsi aktar malajr biex jitla' magħha u jkun jista' jitma' lilu nnifsu illu liedu. Mela, anke meta dawn l-affarijiet napplikawhom illum, meta aħna insumu il-ġisem u l-moħħ fin-normalità b'mod ġenerali ħajiffunzjona aħjar. Sabu li anke apparti li jgħin biex naħarqu aktar xaħam, pereżempju Silvio, sabu li bih il-ġisem jaħdem kontra l-età, dak li jgħidulu bl-Ingliż anti-aging, jiġifieri ndumu aktar biex nixjieħu, speċjalment minn ġewwa, anke minn barra tal-ġilda sabu li tgħin, imma speċjalment il-funzjonijiet ta' ġewwa. Issa, għandi aħbar tajba wkoll. Meta jiena qed insum, ma jfissirx illi kif jagħmlu ċertu reliġjonijiet minħabba raġunijiet reliġjużi ma jixorbux lanqas. Meta aħna qed insemmu dan li jgħidulu intermittent fasting, iva, anzi huwa rakkomandat fil-każ tagħna illi nixorbu ilma mhux ħażin, ġifieri kemm nistgħu nieħdu. Illi jista' jkun kemm still u kemm sparkling. Nistgħu nieħdu l-kafè għax huwa approvat li għandu. Ma mhux bil-ħalib. Ma mhux bil-ħalib. U t-te l-istess għax għandhom ħafna ġid kemm it-te u anke l-kafè
mhux biss biex inkomplu nejnu l-ġisem jaħraq iktar xaħam, imma biex ġisimna jaqta' anka ċertu aptit, żejjed ċertu ġuħ, jgħinna anka fl-enerġija, itina ċertu pereżempju aktar grinta ħansejħula hekk, hemm diversi ġid. Mela fil-ħin li qed insumu, waqt li nastienu mill-ikel, importanti ħafna illi nikkumpensaw billi nixorbu dawn il-likwidi. Sabu ħafna ġejt fil-fatt anka dil-prattika tintuża f'ħafna clinics u starijiet li jitrattaw l-obeżità barra minn Malta, speċjalment anka l-Amerika u l-Ingilterra, tajjeb, kif qed ngħidu din mhijiex għal kulħadd, ma jfissirx illi u fil-fatt ma' xejn fid-dinja li jotta għal kulħadd, Silvio, dejjem nieħdu pariri minn tabib, u l-aktar li tgħin huwa minn minna qiegħed kważi jew diġà affettwat bl-obeżità. Ifisser li mhumiex obeżi ma jistax jagħmilha, jista' jagħmilha xorta għax kif qed ngħidu dak li jkun jista' jfittex fuqha id-diversi benefiċċji illi hemm. Però dejjem nieħdu parir mediku fejn hemm bżonn.